Proġett ta' restawr li sar b'fondi Ewropej ġie inawgurat it-tlieta filgħaxija u li jfisser li issa n-nies jistgħu jgawdu mill-ġdid il-kunvent ta' Sant Wistin fil-Belt Valletta fil-glorja oriġinali tiegħu. Dan il-proġett ilu għaddej għal diversi snin u kien jinkludi l-konservazzjoni tal-erba' faċċati esterni tal-Knisja u l-kunvent, il-faċċati interni flimkien ma' diversi spazji oħra, dan apparti r-riabilitazzjoni ta' parti mill-bitħa u fdalijiet mill-Knisja dedikata lil Madonna tas-Sokkors. Apparti minn hekk biex dan il-proġett mifrux fuq 3 solari jkun aċċessibbli għal kulħadd, ġew stallati pontijiet tal-ħadid u anki lift. Permezz ta' dan il-proġett ġiet iġġenerata binja estensiva li kienet ilha biex tiġi restawrata b'mod sinifikanti għal ħafna snin. Fil-fatt il-proġett kien qed jippromovi l-apprezzament tal-patrimonju kulturali u ekklesjastiku ta' pajjiżna. Waqt l-inawgurazzjoni ġie spjegat li parti minn din il-binja qed tinbidel f'ċentru ta' interpretazzjoni li jinkludu mużew b'diversi spazji u artefatti interessanti, imma anke spazji li jistgħu jintużaw mill-komunità kemm l-inizjattivi partikolari u anke għal attivitajiet kulturali. Il-binja tinkludu wkoll fiha l-iskaffi tal-Knisja tas-seklu 16 li nstabu taħt il-ħamrija tal-ġnien tal-kunvent u partijiet oħra mill-Knisja u l-kunvent ta' dik l-epoka li ġew restawrati. Il-kripta tal-Knisja li servit ukoll bħala refuġju fit-tieni gwerra dinjija, il-biblioteka, l-oratorju u diversi spazji oħra b'artefatti bħal pitturi u statwi ta' valur artistiku ta' sinifikatoli. Il-Fondazzjoni Soċjo-Kulturali Ambjentali Agustina mexxiet ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett b'kollaborazzjoni mal-komunità Agostinjana. Il-fondi Ewropej kienu kruċjali għat-twettiq ta' dan il-proġett u wara snin ta' preparazzjoni lejn l-aħħar ta' sena 2018 bdew ix-xogħlijiet strutturali. Il-proġett b'investiment totali ta' 2.3 miljun euro fil-fatt seta' jsir bil-kontribut sostanzjali tal-fondi Ewropej mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali li ammonta għal madwar 1.9 miljun euro flimkien mal-kontribuzzjoni tal-Provinċja Agostinjana Maltija.